Kien id-deputat Laburista Anthony Agius De Celis li fil-Parlament staqsar il-Ministru Dolores Cristina jekk għadx sar studju biex ikun stabilit kemm ikun il-persentaġġ ta' Maltin u Għawċin fir-riskju ta' faqar kieku ma kienx hawn il-benefiċċji soċjali. Dolores Cristina wieġbet l-istudju li joħroġ ta' kull sena mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika dwar il-kundizzjonijiet tal-għejxin tal-familji jikkalkula r-riskju ta' faqar qabel u wara l-loti tal-benefiċċji għas-sena. Skont l-aħħar studju li kien ippubblikat is-sena l-oħra, instab li mingħajr loti tal-benefiċċji soċjali, 36% tal-Maltin u l-Għawċin ikunu qed jgħixu f'riskju ta' faqar. Intant statistika pubblikata fil-jiem li għaddew mill-Unjoni Ewropea tagħti stampa ta' ċaqliq fin-numru ta' Maltin u Għawċin li fl-aħħar snin kienu qed jgħixu f'riskju ta' faqar. Skont l-Unjoni Ewropea bejn l-2006 u l-2010, in-numru ta' Maltin u Għawċin jgħixu f'riskju ta' faqar żdied sena wara oħra. Waqt li fl-2006 kienu 76,000 il-Maltin u l-Għawċin f'riskju ta' faqar, fl-2010 dan in-numru tela għal 84,000, żieda ta' 800,000. L-istatistika tal-Unjoni Ewropea turi wkoll żieda fin-numru ta' Maltin u Għawċin li tisibu diffikultajiet biex fost oħrajn iħallsu l-kontijiet, jiffaċċjaw spejjeż li ma jkunux ippjanati, jiklu ħut jew laħam 3 darbiet f'ġimgħa jew isifru għal vaganza ta' ġimgħa. Skont din l-istatistika, waqt li fl-2006 kienu 3.7% tal-Maltin u Għawċin li kienu ħabtu wiċċhom ma' dawn id-diffikultajiet, sa sena ilu dan in-numru żdied għal 5.7%.